Waqt it-tnedija tal-kalendarju tal-Heritage Malta l-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici ħabbar aktar minn 70 attività l-ewwel 6 xhur ta' din is-sena. Dawn inkludu għadd ta' avvenimenti u esperjenzi għall-familja kollha u għal kull età. Il-kalendarju li jkopri il-perjodu sal-aħħar ta' Ġunju u mirat lejn it-tfal, iż-żgħażagħ, l-akkademiċi kif ukoll il-pubbliku ġenerali. Fil-preżenza tal-Kap Eżekuttiv tal-Heritage Malta, Noel Zammit, il-Ministru Bonnici spjega li dawn l-attivitajiet se jservu bħala ħolqa oħra minn ħidma sħiħa li twassal biex tingħata tifsira ġdida lill-aċċessibilità għall patrimonju ta' pajjiżna. U qal li l-patrimonju tagħna bħala pajjiż għandna nagħtuh tifsira ġdida m'għandux jibqa' fil-vetrina biex inħarsu nistaġbu bih biss, imma għandna nsibu modi kif ngħixuh u nħossuh għax wara kollox huwa il-patrimonju li għamilna u jaġġilna bħala poplu. L-attivitajiet ivarjaw minn esperjenzi ta' tagħlim u pjaċir tfal għal wirjiet fuq skala kbira jew żgħira, rappreżentazzjonijiet minn atturi, attivitajiet esklusivi għal membri tal-Heritage Malta, taħdidiet minn kuraturi, tours tematiċi, ftuħ speċjali ta' siti magħluqin, dawriet fuq il-baħar, mixjiet b'tema storika kif ukoll ikliet mill-aqwa organizzati mit-Taste History li hija l-fera tal-gastronomija fih dan il-Heritage Malta.